Inizjattiva ta' Thomas Gatt fajl ta' 12 sena se twassal biex art f'żona tal-iżvilupp fis-swieqi se tinbidel fi spazju miftuħ għad gawdija ta' tfal oħra u għall-bqija tal-komunità ta' swieqi. L-art ta' madwar 450 metru kwadru ġiet moddija mill-Awtorità tal-Artijiet lil Project Green waqt laqa mal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo għad-Soppardi, Thomas u l-ġenituri tiegħu spjegaw kif minn dejjem kellu qalbu l-ambjent u rid ikun attiv bl-involviment tiegħu bekk nibtet l-idea tal-għadda volontarja Making Malta Beautiful Again biex Thomas ikun jista' iħeġġeġ tfal oħrajn bħalu imiddu idejhom u jikkontribwixxu għall-ambjent isbaħ. L-art fis-swieqi tinsab fiż-żona tal-iżvilupp u viċin il-Knisja Parrokjali biex bekk tkun eqreb tal-komunità. So my idea was to borrow a piece of land from the government and to embellish it and make it a beautiful green area in nature, created and maintained by the surrounding community, but also for the community to enjoy. Il-Ministru Dalli qalet li kull spazju miftuħ li nħolqu jew li niġġeneraw għandu lan li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-komunità tal-madwar minnaħa tiegħu il-Ministru Zrinzo għad-Soppardi għall brajnuna ta' perit tal-istess aġenzija Thomas se jkun qed joħloq id-disin tal-proġett biex wara jingħata bidu għall proċess tal-implementazzjoni tal-proġett.